Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:09 dejjem fuq One. Fl-ewwel diskors tiegħu bħala kelliem ewlieni tal-Oppożizzjoni għall-isports, David Agius għamel allegazzjonijiet serjissimi li ġew diskritti minn bosta bħala daqqa ta' ħarta f'wiċċ l-isportivi lokali. L-eks viċi kap nazzjonalista u llum kandidat l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew allega li rebbieħ tal-Kampjonat tal-Futbol Malti tal-Premier għal din is-sena diġà huwa magħruf, waqt li jimplika kif il-logħbiet ikunu mixtrijin. Għalkemm ma semmiex għall-imtim qed jirreferi u lanqas indika kif wasal għat-tali konklużjoni, id-deputat nazzjonalista qal biss li dan il-klabb ġej minn lokalità mhux il-bogħod mid-distrett elettorali fejn jikkontesta l-Ministru responsabbli mill-isports Clifton Grima. Bajnet ngħidlek hawn Malta, inkunu nafu u jkunu jafu qabel ma tintlab il-logħba min se jirbaħ u kważi nafu min ħajħollik is-sena d-dieħla jew dis-sena din fiha. Mhux il-bogħod minnek inti, distrett tiegħek. Agius għamel dawn allegazzjonijiet serissimi waqt li kienu qegħdin jiġu diskussi t-tieni qari ta' emendi għall dwar il-governanza u l-integrità fl-isports biex ikun possibbli l-formazzjoni ta' pjattaformi u entitajiet fil-ġlida kontra l-korruzzjoni fl-isports. Attualment wara l-ewwel round il-leaders tal-Premier League huma l-ex-champions Hamlin Spartans b'32 punt. Warahom it-tim tal-Florjana b'29 punt u Slima Wanderers b'28 punt. B'reazzjoni għal dan, il-Malta Football Association ħarġet stqarrija biex tesprimi d-disappunt tagħha għal dak li ġie allegat minn Agius u spjegat li t-tali ġid u mibni biss fuq konġenturi u spekulazzjonijiet u jagħti daqqa ta' ħarta fuċi sportivi l volontiera li jiddedikaw tant ħin, sforz u riżorsi għall-logħba tal-ballun. Waqt li affermat il-pożizzjoni tagħha ta' toleranza zero kontra l-korruzzjoni fl-isports, l-MFA innotat li spekulazzjonijiet bħal dawn ma jagħmlux ġustizzja mal-isforzi li jsiru. L-istqarrija komplet tajt li fil-waqt li l-MFA tilqa' kull diskussjoni kostruttiva dwar kwistjonijiet ta' integrità fl-isports Malti, anke f'rigward ta' proposti ġodda biex jissaħħu l-għodot kontra korruzzjoni, l-assoċjazzjoni talbet biex kulħadd joqgħod attent biex ma jiġġeneraw spekulazzjoni bla bażi li jħammġu l-immaġni tal-futbol lokali. Minn barra hekk fakret fil-fatt li hemm dmir li tiġi rapportata kull informazzjoni jew evidenza dwar match fixing jew kull forma oħra ta' korruzzjoni fl-isports Malti.